ġili ġiet kurzita. Il-kurzita li tibbuttana biex niskopru u nitalmu. Ix-xjenza titwilet mill-kurzita hija proċess. Proċess ta' tiġrib, fallimenti u suċċess. Proċess ta' opportunitajiet infiniti. Il-Festival Science in the City ħad inkoraġġixxi l-inbuħ kurjużi u tiċċelebra l-kreattività. Ingħaqdu magħna fit-30 ta' Settembru u fl-1 ta' Ottubru ġewwa l-Belt Valletta għal Science in the City.